Inselmilkom. F'dan iż-żmien ta' festi, il-kol kemm aħna nkunu qed nistennew biex inqattaw ftit jiem ta' mistrieħ ma' dawk li huma qrib tagħna. U għalhekk iddeċidejt li naqsam magħkom dawn il-ħsibijiet mid-dar tiegħi. Dan huwa l-post fejn inqatta' l-ħin ma' dawk li huma għażiż għalija, speċjalment it-tfal tiegħi. Naraw xi logħba futbol flimkien, nitqu daħqa, niklu xi ħaġa bil-ħatfa u nitkellmu fuq kif sejrin fl-istudju. Id-dar inqisha bħala kenn għalija u dan jinfluwenza l-mod ta' kif inħares lejn il-politika. Bħala kap tal-oppożizzjoni jien irrid li l-Partit Nazzjonalista jkun ta' kenn għall-poplu kollu. Jien irrid li intom tħossukom komdi taqsmu magħna l-idejat tagħkom, l-aspirazzjonijiet, ix-xewqat u anke d-diffikultajiet tagħkom. Jien qed niżgura li l-Partit Nazzjonalista jkun qrib in-nies. Matul din is-sena għaddejna minn diversi esperjenzi. Kont gburi ħafna meta f'Ottubru li għadda kellna nies ġodda jitkellmu fl-ewwel Konvenzjoni Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li ħasbu li l-partit ma kienx lest jismagħhom. Imma llum kellmuna, smajnihom u fimnihom. Kuljum qed niltaqa' man-nies u nisma' x'jistennew minn għandna. Iridu li min ikun fil-politika jimxi b'onestà. Jien inħoss li dan l-aħħar kien hemm ħafna li tellef mill-fiduċja tan-nies fil-politiċi. In-nies li qed niltaqa' magħhom huma tal-liema fehma politika huma. Qed jgħiduli li jridu jaraw fil-politika imġieba aħjar, standards ogħla. Għandhom raġun. Il-politiċi għandhom jagħtu eżempju tajjeb. In-nies jippretendu li jekk il-politiċi jgħidu xi ħaġa, jgħiduha għax jemmnuha u mhux biex jintoġbu. Għalhekk jiena determinat li naħdem biex intom jerġa' jkollkom fiduċja fil-politika u fil-politiċi. In-nies iridu li fil-politika niddefendu l-ġid komuni, li huwa ta' kulħadd, l-ambjent pereżempju li qiegħed hemm biex ingawduh kulħadd u nipproteġuh għal min jiġi warajna. Biex niddefendu l-ġid komuni ma rridux naħsbu fuq dak li kull wieħed minna jista' jħu, imma rridu naħsbu fuq dak li nistgħu nagħtu sabiex kollha kemm aħna ngawdu minn kwalità ta' ħajja aħjar. Irridu nitkellmu bl-aħna u mhux bil-jiena, għax bekk ingawdu kollha u mhux igawdu l-ftit. Mhux se noqgħod nistenna sakemm insir Prim Ministru biex nibda naħdem għal dawn l-għanijiet. Bdejt minn issa u fl-2015 ser inkompli nagħmel differenza billi nuri li f'pajjiżna il-politika tista' tkun onesta, mibnija fuq prinċipji sodi. Lilkom li qed taraw dan il-messaġġ minn djarkom mal-ħbieb u mal-familja, minn qalbi nixtieqilkom festi mill-aqwa u sena ġdida mimlija risq, għena u saħħa.